Sitt pazjenti li bħalissa qed jieħdu kura fl-isptar Monte Karmeli il-bieraħ idaħħlu l-isptar Mater Dei b'effetti ta' użu ta' drogi sintetiċi. Dan ikkonfermah ma' Net News il-Ministru Chris Fern waqt konferenza li kien qed jagħti fl-istess sptar b'risposta lir-rapport tal-Awditur Ġenerali. Sa dak il-ħin Net News kien irċieva informazzjoni li kienu 4 l-pazjenti involuti, iżda iktar tard wasluna rapporti li n-numru ta' pazjenti li ddaħlu Mater Dei b'dawn l-effetti kienu fil-fatt 6. Jien informati li dawn il-pazjenti huma f'kondizzjoni tajba, nifhem li tieħdu Mater Dei bħala prekawzjoni għax kien hemm suspetti li setgħu kienu qed ibatu minn xi affetti ta' xi abbuż. Il-pulizija huma involuti f'dan il-każ biex jaraw jekk kienx hemm verament xi forma ta' abbuż minn sustanzi. Imma fl-isptar bħalissa m'hemmx biżejjed sigurtà biex nassiguraw ruħna li ma jidħlux dak tip ta' drogi? L-sigurtà fl-isptar hija tali li tħares kemm il-pazjenti kif ukoll l-istaff. Skont il-Ministru, il-pazjenti ma kinux residenti fl-isptar u qal li l-Pulizija qed tinvestiga l-każ. Persuni qrib u li jiffrekwentaw l-isptar Monte Karmeli qalu l-Net News li l-problema ta' droga sintetika fl-isptar qed tikber, tant li mhux darba u tnej li l-istaff ta' dan l-isptar ikollhom jaffaċċjaw din is-sitwazzjoni. Fl-aħħar każ li kien irrappurtat, dak li saqsejna lill-Ministru Fern dwaru, Net News jinsab informat li 3 mill-pazjenti li ddaħħlu l-isptar kellhom jinżammu l-isptar Mater Dei għal aktar kura.